Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna sistijej fuq il-ġrajiet tal-Madonna ġewwa Fatima, illum ser inkomplu nirriflettu dwar l-omilija li għamel il-Papa Franġisku meta fit-13 ta' Mejju mar iżur Fatima u hemmhekk anke iddikjara għad-disin il-Ġaċinta u l-Franġisku. Diġà bdejna naraw siltiet minn din l-omilija, ħankomplu naraw siltiet oħrajn eżistijej xejdinna il-Papa. Propju ir-raba' paragrafu ta' din l-omilija jgħidilna hekk. Qawwija b'din it-tama inġbarna hawn biex inroddu ħajr tal-għadd bla qies ta' barkiet li qlajna mis-sema matul dawn il-100 sena li għaddew minn taħt il-mand tad-dawl lil Madonna ibda minn dan il-Portugal għani bit-tama xerdet mal-4 tirjieħ tad-dinja. Bħal eżempji għandna quddiem għajnejna lil San Francesco Marto u Santa Ġaċinta. L-Verġni Marija daħlet fil-baħar bla tarf tad-dawl ta' Ħalla billi waslithom biex jadurawh. Minn hawn ġiet il-qawwa tagħhom li jerbu l-kuntrarju u d-batijiet. Il-preżenza divina saret kostanti fil-ħajja tagħhom, kif jidher ċar fit-talba insistenti għal midinbin u fix-xewqa kontinwa li jibqgħu quddiem Ġesu moħbi fit-tabernaklu. Hawnhekk eżisti il-Papa qiegħed ikompli jinsisti hija tema li ħadha diversi drabi f'din l-omelija dwar il-virtù tat-tama u jgħid illi it-tama ġabetna hawnhekk ukoll flimkien biex infaħru l-Alla għall-barkiet kollha bla qies li l-mulej tagħna mis-sema permezz ta' Fatima, permezz tad-deritt tal-Madonna ta' Fatima. Ekku din hija mument sabiħ li f'mument ta' ċentinarju il-Papa f'isem il-Knisja kollha qed juri gratitudni lill-Alla għal dak illi Alla għamel għal barkiet li huwa sawwab. U din kemm hija eżistijej ħaġa ħafna biblika u ħaġa ħafna importanti fl-ispiritwalità tagħna l-insara. Il-gratitudni. Il-kelma Ewkaristija li għal-kelma li aħna nużaw għal-Qudiesa tfisser radd il-ħaj ġejja mill-kelma Griega Ewkaristein. U propju aħna nies Ewkaristiċi daqskemm ukoll infaħru lill-Alla. Daqskemm aħna fil-qalb tagħna aħna karatterizzati mit-talb tat-tifħir. Eżistijej, mit-talb tat-tifħir. Ekku nixtieq inwessa lura dan il-Papa dak li qed jgħid hekk din il-gratitudni li rroddu ħajr lill-Alla l-barkiet. Hekk dawk minnkom li qegħdin issegwu dawn il-ġrajiet ta' Fatima matul dan iċ-ċentinarju, ara l-qalb tagħkom ukoll timtela b'gratitudni mhux biss imma wkoll għal dak kollu li l-mulej għamel permezz Tomna Marija ġewwa Fatima, imma dak kollu li Alla qed jagħmel fil-ħajja tagħna. Eżisti. Quddiem dawn il-manifestazzjonijiet ta' Alla meta huma ġenwini, ir-reazzjoni vera tagħna hija l-gratitudni. Eżisti. Li aħna napprezzaw ma nieħdu xejn for granted. Tant drabi aħna ninqalaw ħafna biex il-mulej nitolbuh jagħtina l-grazzi, ma ftit li xejn aħna nirringrazzjaw għall-grazzi illi huwa jagħtina. U l-Papa hawnhekk bħala pellegrinu huwa stess ġewwa Fatima qiegħed jurina t-triq tal-gratitudni. Jekk dawk minnkom li forsi mortu Fatima jew mortu xi santwarju Marjan, forsi qlajtu l-grazzi li tlabtu, forsi ma qrajtux il-grazzi li tlabtu, ma qlajtu l-paċi li kellkom bżonn. Irringrazzjaw il-mulej waqt li tisimgħu tal-programm ara li fil-qalb tagħkom titla' talba ta' radd il-ħajr. U fost dawn il-grazzi il-Papa jindika il-qaddisin. Ġiex mit-tfal 2 minn 3
illi raw il-Madonna li ġew dikjarati dakinhar stess minnu bħala qaddisa, Francesco Marto u Ċaċinta. Il-Papa qishom bħala parti mill-barkiet illi Alla tagħna permezz tal-ġrajiet ta' Fatima. Hekk il-qaddisin eżistijej huma dejjem rigal ta' Alla l-Knisja tiegħu. Huma dejjem barka ta' Alla, il-mulej berikna berbieħ qaddisa. Eżistij kemm sabiħ li f'kull żmien, f'kull epoka, il-Knisja kellha l-qaddisin tagħha. In-nies kellhom iċ-ċans isibu f'persuni qaddisa li jgħixu fi żmienhom, li jgħixu qaddisa b'modi differenti minn fi żwieġ, minn fis-saċerdozju, minn fil-ħajja reliġjuża, minn fid-dinja tax-xogħol, minn fid-dinja tat-talb, imma li saru punt ta' riferiment għall poplu li setu iduru lejh u jaqgħadhom ma' Alla. Meta taqra l-istorja tal-Knisja, bl-ups and downs kollha tagħha ma dejjem tara li dejjem kien hemm nies qaddisa, barka kbira minn Alla, illi l-poplu seta' jiggranfa magħhom biex iżommuh maqut ma' Ġesu. U kemm aħna napprezzaw ukoll eżistijej il-persuni li Alla jibatilna fil-ħajja tagħna, illi jistgħu jżommuna maquda ma' Kristu. Fl-istess ħin anke it-tfal qaddisa Ċaċintu u Franċisku jurina li isma' daw li raw il-Madonna ma kienx l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħhom. Iktar ħaġa importanti li saru qaddisa u ma sarux qaddisa x'raw il-Madonna. Ċertament dik kienet grazzja li għenithom, ma ma kienx il-kawża tal-qdusija tagħhom. Il-kawża tal-qdusija tagħhom hija il-grazzja tal-Mamudija, l-Ispirtu Santu li ġie għammar ġewwa fina. U jekk mhux il-koll rajna l-Madonna, imma l-koll mamdin aħna l-insara. U allura l-kawża tal-qdusija qiegħda fina l-koll kemm aħna. Il-koll nistgħu nsiru qaddisin. U fil-mixja tal-qdusija il-mulej jagħtina missjoni differenti u grazzi differenti. Fil-każ ta' Francesco Ċaċinta, il-missjoni li jkunu xandara ta' dal-messaġġ tal-Madonna ġewwa Fatima. Fil-każ tiegħi il-missjoni differenti, il-grazzi huma differenti, ma l-possibilità tal-qdusija hija miftuħa għal kulħadd l-istess. U waħda mill-karatteristiċi tal-qdusija li l-Papa Franġisku jisled f'din l-omelija hija kif il-Madonna daħlithom f'dan il-baħar ta' dawl li Alla u waslithom biex jadurawh. Hija din il-qima u l-adorazzjoni lil Alla. Li aħna bħala Nsara Kattoliċi nsibu l-qofol tagħha bħala l-għajn u l-quċċata fil-liturġija tal-Knisja mu speċjali fl-Ewkaristija Mazza, fil-Quddisa. Fl-aħħar mill-aħħar nafu li kif ikkummentajt fil-bidu ta' dawn is-serje ta' programmi li qabel id-deritt tal-Madonna kien hemm id-deritt tal-Anġlu fejn il-qalba tal-messaġġ tiegħu kien idur madwar l-Ewkaristija. Hekk il-Madonna titwassalna għall-adorazzjoni ta' Alla. Il-qofol tagħha il-Quddisa eżistijej. L-adorazzjoni li hija fit-talb, imma l-adorazzjoni li hija wkoll fl-għażliet li nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum. L-għażliet li aħna nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum jigglorifikaw lil Alla, jagħtu glorja lil Alla eżistijej. Meta aħna nagħmlu għażliet skont il-qalb ta' Alla, meta aħna nagħmlu għażliet skont l-Evanġelu. U l-Madonna l-inna hekk trid tagħmel eżistijej, titwassalna l-kol għall-adorazzjoni eżistijej. Twassalna biex aħna nqimu lil-mulej fit-talb u bl-istil ta' ħajjitna. Fl-aħħar mill-aħħar meta fit-tixxakana qaltilhom il-qadejja għamlu kull ma jgħidilkom hu, l-ubidjenza lejn Ġesu huwa qatt ta' adorazzjoni li aħna nistgħu nagħtu lill-missier għax l-ubidjenza tal-fidi hija qatt ta' qima fil-fidi tagħna. Lek Marija dejjem titwassalna. Naraw eżistili devozzjoni tagħna lejn il-Madonna qed toħodna fid-direzzjoni tajba. Il-Madonna qatt ma tieqaf magħha, ma dejjem twassal il-bniedem biex jadura lil-mulej. U l-Papa jgħid li minn hawnhekk, minn dan id-dawl, minn din l-adorazzjoni illi tfal sabu l-qawwa biex jelbu l-kuntrarju u tbatijiet. Id-deritt tal-Madonna eżisti li tfal il-vizzjonarji ma ħelsuhomx mid-batija, ma ħelsuhomx mill-kuntrarju, ma ħelsuhomx mid-diffikultajiet tal-ħajja kellhom le jaffrontaw
id-batija, l-sfidi, id-diffikultajiet bħal kulħadd. Eżisti. Imma hawnhekk il-Papa jgħid li l-qawwa tagħhom minn hawnhekk sabuha mill-adorazzjoni lill-Alla. Eżisti. Laqas jgħidilna li sabuha fil-Madonna l-qawwa tagħhom, il-qawwa tagħhom falla. Il-Papa tieħodna eżisti f'dak li Marija tieħodna iċ-ċentru li jibqa' dejjem Alla l-imbierek Sidna Ġesu Kristu. U b'mod speċjali il-Papa jindika dil-preżenza ta' Alla, preżenza divina, preżenza kostanti, jgħid il-Papa, li hija Ġesu moħbi fit-tabernaklu kif kienu jħobbu jsejħulu tfal. Mela qed jgħidilna isma' l-Madonna waslet lit-tfal biex il-qawwa tagħhom fid-diffikultajiet tkun l-Ewkaristija. U allura rridu naraw anke dak dan il-messaġġ eżistijej japplikax u joġġ għalina wkoll. Illi l-qawwa tagħna fid-diffikultajiet tagħna irid ikun Ġesu moħbi fit-tabernaklu. Allura quddiem dan li qed jgħidilna l-Papa ġewwa Fatima rridu nsaqsu lil nfusna kemm verament aħna il-qawwa tagħna nsibuha f'Ġesu Ewkaristija. Kemm aħna nigranfaw mat-tabernaklu biex nuża l-espressjoni, kemm aħna nfittxu il-Ġesu fl-Ewkaristija mqazza, kemm nagħmlu ħelitna biex imorru l-quddies mhux biss nhar ta' ħadd imma ta' kuljum. Malta għandna barka eżistijej, barka kbira għadna qas nafu x'għandna Malta aħna. Ta' tmur barra minn Malta u tinduna kemm għandhom saċerdoti nuqqas ta' quddies li għandhom u aħna għandna ma nafx kemm il-quddiesa kuljum f'kull kantuniera. Eżistijej, kemm aħna boloħ meta aħna ntajru natu bissieq il-grazzja tal-Alla u xejn ma jieħu post il-quddiesa, la r-rużarju, la l-prayer meeting, la ma nafxie, xejn ma jieħu post il-quddiesa. Manna xejn ikbar mill-Ewkaristija mqazza eżistijej. U jgħidilna l-Papa hawn kien is-sigriet u nistgħu ngħidlu ma kienx bis-sigriet ta' Franċisku Ċaċinta, ma kien is-sigriet tal-qaddisin kollha. L-qaddisin kollha sabu l-forza, l-qawwa tagħhom fl-Ewkaristija mqazza. Jew anke aħna eżistijej inħallu l-Madonna fil-ħajja tagħna twassalna lejn l-Ewkaristija. Ħalli aħna f'Ġesu u f'Ġesu biss fl-Ewkaristija mqazza insibu l-qawwa quddiem id-dbatijiet tagħna u quddiem id-diffikultajiet tagħna. Kuraġġ. Ġesu qalilna jiena rbaħt id-dinja. Ġesu qalilna jiena d-dawl. Marija ġewwa Fatima kif enfasizza l-Papa f'din l-omilija ġiet iddaħħalhom fid-dawl ta' Alla sabiex fid-dawl ta' Alla huma iġarbu ir-rebħa ta' Alla f'ħajjithom. U jekk nagħmlu dan aħna wkoll bħal dawn it-tfal li huma barka mis-sema lina insibu l-paċi f'qalbna u l-ġenna fl-eternità. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.